70% tal-Maltin kważi qatt jew inkella qatt ma jagħmlu użu mis-servizz ta' tal-linja f'pajjiżna. Dawn in-numri ħarġu minn servej li ppubblikat it-Times of Malta fix-xahar ta' Mejju b'kampjun ta' 472 persuna u ħareġ illi l-aktar mezz ta' trasport preferut tal-poplu Malti Wawċi hija l-karozza, kif huma biss 10% li jagħmlu użu mis-servizz ta' tal-linja. Dan għaliex 3% jagħmlu użu minn mutur jew scooter, filwaqt illi 2% jagħmlu użu minn cabs u anka roti. F'dan is-servej ħareġ ukoll li huma 5% illi jippreferu illi jimxu f'pajjiżna. Is-servej sab ukoll li huma 34% li jużaw is-servizz ta' tal-linja darba waħda biss fix-xahar, filwaqt illi huma 36% oħra illi ma jagħmlu użu qatt. Interessanti wkoll kif l-ebda persuna ma semmiet li tagħmel użu mit-trasport tal-baħar, il-ferries. Is-servej sab illi l-użu ta' tal-linja huwa l-inqas f'dawk iż-żgħażagħ illi għandhom 25 sena il fuq u li skont it-Times dawk illi jużaw tal-linja minn dawn iż-żgħażagħ huma dawk illi probabbilment m'għandhomx liċenzja tas-sewqan u dan minkejja li l-Gvern ħareġ bl-iskema li persuni taħt 30 sena jingħataw 5,000 euro fis-sena għal 5 snin jekk iroddu l-liċenzja tas-sewqan lura. It-Times spjegaw ukoll li servej ieħor mill-Eurostat juri li huma biss 10% li jagħmlu użu mis-servizz ta' tal-linja f'pajjiżna, bi 58% ma jagħmlu użu qatt ta' dan is-servizz. Madankollu s-servej sab ukoll li huma 41% tar-residenzi li għandhom aktar minn karozza waħda filwaqt li huma biss 6% li m'għandhom l-ebda karozza. Is-servej juri kif il-maġġoranza tal-Maltin u l-Awċin, u ċoe 66% jemmnu li s-sitwazzjoni ta' traffiku tista' tkun aħjar jekk it-trasport pubbliku ikun aktar effiċjenti.